Wara li falla dak li Robert Abela rrefera lih bħala patt imxajtan biex Chris Fern ma jkunx kontestant ta' tmexxija tal-Partit Laburista, id-deputati l-oħra issa qed jagħmlu minn kollox biex il-ġlieda interna ma tikbirx. Fost dawn Silvio Parnis li meta mistoqsil lil min qed jappoġġa iddikjara li huwa biss medjatur. Jiena qiegħed hemmhekk bħala medjatur. Al kontrarju tiegħu il-Ministru Owen Bonici kien minn tal-ewwel li esprimew appoġġ lil Chris Fern fi żmien meta kienet hemm it-tama li l-patt imxajtan jidħol fis-seħħ. Jiġifieri li ma ssirx elezzjoni interna għax Chris Fern ikun l-uniku kandidat waqt li Ian Borch u Robert Abela jikkuntentaw bil-kariga ta' deputati mexxejja. L-appoġġ tiegħi għamiltu pubbliku from day one biex inkun trasparenti u kulħadd ikun jaf il-pożizzjoni tiegħi x'inhi. L-istess Owen Bonici ma rridx ikkummenta dwar jekk kienx involut f'dan il-patt imxajtan kif iddeskrivih Robert Abela. Avukat Abela kien hemm referenza għal patt imxajtan, inti kellek xi tip ta' involviment fih? Jiena naturalment Dottor Abela jikkummenta dwar dak li qalu. Fl-aħħar jiem stħarriġ ta' Newsbook wara biċ-ċar li Fern igawdi l-appoġġ tal-maġġoranza tal-membri tal-Kabinet u d-deputati Laburisti. Fil-fatt jidher li huma 26 id-deputati Laburisti, kważi 79% li pubblikament jew internament wedu l-appoġġ lil Chris Fern. Fost dawn Konrad Mizzi wieħed mill-kawżi li waslu għal din il-kriżi politika li ninsabu fiha. Fern u Abela deru jitanqu ma' Joseph Muscat nhar il-ħadd li għadda fit-tmiem il-famuż road trip li għamel f'numru ta' lokalitajiet. Sadattant waqt il-Laburisti qed jittamaw f'paġna ġdida bot minn dawk li tant għamlu ħsara lill Partit Laburista jidher li d-deputati mhux tal-istess ħsieb u se jibqgħu imwaħħlin mal-passat. Nagħmilha ċara li għalija bir-riżenja tal-Prim Ministru l-pajjiż ħajitlef. Joseph Muscat għadu qed jibqa' jirreżisti s-sejħa biex jirriżenja immedjatament. Il-ħadd saħansitra ħabbar li jista' jibqa' involut hekk kif iddikjara li se jibqa' baħri. Sissa huma mal-10,000 dawk li jistgħu jivvutaw fl-elezzjoni għat-tmexxija tal-Labor, iżda dan l-ammont jista' jirdoppja hekk kif hemm daqstant oħra li jistgħu jirregolarizzaw is-sħubija tagħhom fil-Partit Laburista.